Fl-ambjent morna mill-ħażin għall-ar ninsab totalment diżappuntata l-aktar dwar is-saga taż-żonqor illi kienet pjanata mill-bidu sal-aħħar. Dikjarazzjoni tibsin li saru mill-kelliema tal-għaqda fl-imkien għall-ambjent aħjar Estrid Vella meta l-erba kienet mistiedna fil-programm Iswed fuq l-abjad fuq Net Television. Iż-żonqor kienet ħadma mill-bidu sal-aħħar. Ħadma. Ġifieri ħadma li ħadma għax kif organizzaw l-ewwel dak qalu li kienet se tkun fil-kampanja kompletament biex mbagħad meta irtiraw għal sit kemm ftit iżgħar mhux ħażin qalu speċi ta' allura mhux aħjar hemmhekk, allura ma kienx farsa mill-bidu kienet ippjanata ngħid jien. Fl-intervista li tmexxiet mill-avukat Joe Giglio, Estrid Vella qalet illi l-progress ambjentali li konna milna bħala pajjiż fl-aħħar snin qed nitilfuh pass pass. Fil-programm stqarret illi ma taqbilx ma' riforma li għamel il-gvern fil-MEPA, qalet ukoll li l-pajjiż mhux preparat għal bini għoli eżaġerat. Meta tkellmet dwar il-proposti ambjentali li ressaq il-Partit Nazzjonalista l-ġimgħa li għaddiet, Estrid Vella stqarret illi flimkien għall-ambjent aħjar appoġġjaw dan id-dokument. Mal-kwistjoni ta' 2/3 taqbel li tiġi diskussa fil-Parlament taqbel li tiġi wkoll diskussa naturalment wara illi min qed jiddiskuti ikollu il-pariri relattivi l-esperti naħsebx. Il-proposta dwar il-ħarsien ta' żoni ODZ sabet l-appoġġ ta' diversi għaqdiet inkluż flimkien għall-ambjent aħjar, il-Front Ħarsien ODZ, Ramblers, Din l-Art Ħelwa, Nature Trust u n-netwerk tas soċjetà ċivili.